Il-Korp tal-Pulizija ta' Malta twaqqaf fl-1814 u din is-sena qed jiċċelebra l-210 anniversarju. Snin illi matulhom ħadem lejlu nar favur is-sigurtà tal-pajjiż u fuq kollox taċ-ċittadin. Fl-aħħar snin il-Korp irreġistra diversi suċċessi, fosthom meta ġie reġistrat l-inqas numru ta' serq armat u ħruq ta' karozzi minkejja żieda fit-turisti u fil-popolazzjoni. F'dan l-anniversarju importanti huwa news għat-tajjum mal-Pulizija u dokumentah f'xandira speċjali li se tixxandar fuq One il-ġimgħa 12 ta' Lulju fid-9 ta' filgħaxija. Il-ġurnata bdiet fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana fejn żorna żewġ dipartimenti, il-Command and Control Room fejn jitlu talbiet tal-emerġenza u l-Laboratorju tax-Xjenza Forensika fejn isiru l-investigazzjonijiet wara li tiġi elevata l-evidenza minn fuq xi xena ta' reat jew inċident. Il-jum kompla f'dawra mal-Kosta Maltija mat-taqsima tal-protezzjoni ambjentali li twettaq diversi ispezzjonijiet fuq il-baħar u osservazzjoni ta' taħriġ speċifiku tal-isparar mill-Special Intervention Unit f'Takandja. Inżul ix-xemx għamilni f'Birzebbuġa mal-uffiċjali tal-Pulizija fil-komunità, filwaqt li filgħaxija morna l-rondi bil-mixi u fil-karozzi tal-Pulizija mal-uffiċjali tad-Distrett tal-Belt. Ma' uffiċjali oħra tal-istess qassa segwina fid-dettall l-ispezzjonijiet li jsiru fit-toroq matul il-lejl biex jassiguraw is-sigurtà u l-konformità mal-liġi. Minn kull taqsima kellimna uffiċjal biex jispjegalna l-ħidma li ssir u dak li esperjenzajna f'din il-ġurnata. Għandna wkoll intervista esklusiva mal-Kummissarju Angelo Gafà. Dan kollu b'diversi intervisti, filmati li jaqbdu sal-iċken dettall ta' Chris Borch u Alex Borch, flimkien mal-muntaġġ mirqum ta' Jonathan Gallia se jitwassal f'xandira speċjali fuq One fid-9 ta' filgħaxija.